Ejja Spiritu Santu imla qlub Ejja Spiritu Santu imla qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li bl-għajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar il-San Filippo Neri. San Filippo Neri li jgħix fis-seklu 16 mill-1500 u l-ftit, twieled Firenze, imma mbagħad niżel Ruma flimkien ma' grupp ta' reliġjużi bdew il-komunità ta' dik li nsejħulhom oratorjani. U flimkien ukoll daħlu dawn l-oratorji għat-tagħlim taż-żgħażagħ u biex jiġbru ż-żgħażagħ, mod speċjali dak iż-żmien li l-edukazzjoni ma kienitx għal kulħadd u kienet għall privileġġjati imħabba li jridu jħallsu. Imma San Filippo Neri, flimkien ma' sħabu, ara fil-bżonn tal-edukazzjoni, tal-qalb, tal-moħħ u tal-id. U għalhekk ta' dan is-servizz fil-Knisja. Nitolbu hekk lil dan qaddis li aħna bħalu nkunu ferħanin li nwettqu il-missjoni li jurina Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti dejjem u f'kull żmien tolli l-qaddejja fdili tiegħek fil-glorja tal-qaddisin, fit-tieba tiegħek katina li aħna nitħeġġu b'dak in-nar tal-Ispiritu Santu li bih kebbist b'mod tal-għaġeb il-qalb ta' San Filippo Neri, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, il-profeti li ħabbru l-grazzja li kellha tingħata lilkom stħarġu u tkixfu fuq din is-salvazzjoni. Huma kienu jitkixfu l-mod u f'liema żmien kien qiegħed jaħseb l-Ispirtu ta' Kristu li kien fihom meta kien jiġdilhom minn qabel id-batijiet ta' Kristu u l-glorji tiegħu li kellhom jiġu warahom. Lilhom kien marraf li mhux għalihom infushom imma għalikom. Kien jiswa dak li huma kienu jħabbru u li issa kien imxandar lilkom minn dawk li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mibgħut mis-sema qegħdin jagħtukom l-Evanġelju. Dawn huma ħwejjeġ li l-anġli stess jixtiequ jifhmuhom sewwa. Għalhekk kunu mħażmin fir-ruħ u rżina f'kollox. Ittamaw għal kollox fil-grazzja li għad tingħatalkom meta jidher Ġesu Kristu. Bħala wlied ubbidjenti tgħixux skont il-ġibdiet ta' qabel. Meta kontu għadkom tgħixu fl-injuranza tagħkom. Iżda bħalma qaddis u dak li sejħilkom, kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom kollha. Għax hu miktub, kunu qaddisin għax qaddis jien. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu flimkien, għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibditlu r-rebħa l-leminija tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu flimkien, għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael flimkien, għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu filena, ifirħu u għannu flimkien, għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien qabeż Pietru u qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu: Tassew ngħidilkom li fost dawk kollha li minħabba fija u l-Evanġelju iħallu lil darhom, jew ħuthom, jew ommhom, jew missierhom, jew uliedhom, jew l-għalieqi tagħhom. Ma hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċivix għal 100 darba iktar djar, aħwas u binu bniet, ommijiet, ulied u għalieqi flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Waħda mill-aneddoti stejjer li jgħidu fuq San Filippo Neri hija li meta kien biex jiġi biex jorqod fl-għaxija, kien jiftakar il-ġurnata dawk iż-żgħażagħ imdawrin miegħu u ma' sħabu u l-bużullotti li kienu jagħmlu dawn iż-żgħażagħ u l-ħajja vivaċi tagħhom. U kien jibda jitħaq bil-ħajja allegra u sabiħa
ta' dawn iż-żgħażagħ. Imma mbagħad f'ħin minnhom kien jgħidlu jitlob hekk, jgħidlu mulej, issa aħjar ma tħallinix nitħaq iktar, ħalli nistrieħ u norqod għax għad għandi ġurnata oħra qudiemi. Kif għedt, dan huwa aneddotu storja, imma turina wkoll il-ferħ li bih kien iwettaq il-missjoni tiegħu maż-żgħażagħ San Filippo Neri. Il-missjoni li jafdalna l-imbierek ma nistgħux ngħixuha bil-geddum. Jew inkella nkunu nsara tal-wiċċikraħ. Ma nistgħux nirraġunaw ma' Alla kif kien beda jirraġuna Pietru kif smajna fil-Vanġelu tal-lum u jinnegozja ma' Ġesu. Qallu tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk, x'se nieħdu? U Ġesu taħ risposta. Ir-risposta tal-abbundanza ta' Alla, imma fl-istess ħin ta' min jaċċetta l-missjoni minn idejn Alla li jkun fiha l-isfidi u l-persekuzzjonijiet. Alla jaf iħallas bil-ferħ tal-qalb. Il-kull min jagħmel il-missjoni tiegħu b'mod sinċir, ġenwin, tajjeb u jtik il-ferħ tal-qalb. Dak il-ferħ li aħna tant għandna bżonnu. Aħna l-koll irridu ngħixu u l-ħaddiema kollha għandhom bżonn l-paga ġusta u l-paga f'posta. Imma l-missjoni li jagħtina Alla mhijiex missjoni li titħallas bil-flus, imma hija missjoni li titħallas bil-serenità, bil-faraġġ tal-qalb. Kemm hija sabiħa li anke omm u missier, ġenituri, saċerdot, lajk impenjat fil-Knisja tara kulħadd jgħix il-vokazzjoni tiegħu bil-ferħ. Kemm hija importanti din il-karatteristika fil-ħajja tan-nisrani. Għaliex il-ferħ jittieħed. Id-dwejjaq ħafna drabi iwarrab in-nies, ifixkel il-min ikun fejnek. Il-wiċċ imqarras u l-geddum malajr tiddejjaq minnhom. Aħna rridu nipproġettaw il-missjoni li jagħtina Alla b'ferħ qaddis, ferħ veru, ferħ ta' min qiegħed iwettaq ir-rida tal-Alla minkejja l-isfidi kollha tal-ħajja. Fl-ewwel qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu, San Pietru wkoll qiegħed iwissi jgħid kif il-profeti kienu ħabbru il-pjan ta' Alla, kienu ħabbru li Ġesu se jkun il-Salvatur u l-Fedej, imma wkoll jgħidilna hekk, għalhekk kunu imħażmin fir-ruħ u rżina f'kollox. Ittamaw għal kollox fil-grazzja li tingħatalkom meta jidher Kristu Ġesu. U allura San Pietru qiegħed jgħid il-folla li kien hemm qudiemu biex iwasslilhom il-messaġġ tal-ferħ tal-aħbar li Ġesu qam mill-mewt u Ġesu huwa s-Salvatur tagħna, qed jgħidilna li aħna irid ikollna qalbna miftuħa. M'hemmx kalkoli ma' Alla. Irridu nkunu irżina mħażmin fir-ruħ, jiġifieri tassew bl-Ingliż ngħidu equipped, imħażmin, tajjeb, sewwa fir-ruħ u rżina f'kollox. Irid ikollna l-qies f'kollox. Fuq kollox ittamaw fil-grazzja tal-Alla. Għax il-missjoni li jagħtina Alla hija missjoni ta' grazzja, mhux se jħallina waħedna, mhux se jħallina aħna nimxu għal rasna, imma se jtina il-qawwa tiegħu. Għalhekk f'kull missjoni, f'kull vokazzjoni għandu jkun hemm il-ferħ li ġej
miċ-ċertezza li qed nagħmel ir-rida t'Alla bil-qawwa tal-grazzja tiegħu. Din il-kelma t'Alla timlina b'kuraġġ u tama. Ejjew nitolbu għall-Knisja biex tibqa' twassal il-messaġġ tal-Evanġelu f'dinja imqalba imma f'dinja li tistenna u tixtieq il-kuraġġ u t-tama f'Alla. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Id-dinja mqalba għandha bżonn il-ferħ li ġej mill-missjoni li jagħtina Alla l-imbierek. Xerret mulej fuq id-dinja il-qawwa tal-paċi u l-ġustizzja tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Dawk kollha mħabbtin fil-ħajja għaddejjin minn mumenti diffiċli, ħalli jsibu fik mulej il-ferħ, it-tama u l-kuraġġ. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għal ħutna l-mejtin li dejjem ippruvaw aħnek nemnu fil-ħajja ta' dejjem, ippruvaw jgħixuha din il-ħajja mill-aħjar li jistgħu, ħalli jista' jgawduk fl-eternità. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna nkunu nies li verament qed ngħixu l-vokazzjoni tagħna b'ferħ, tama u kuraġġ kif kellu San Filippo Neri. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għal-poplu tagħna mulej biex imdawwal minnek jaraf jażel mexxejja għal pajjiżna li huma mexxejja ta' integrità u skont il-qalb tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek illum b'mod speċjali bl-interċessjoni ta' San Filippo Neri. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Aħna noffrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir. Nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Filippo Neri nagħtu ruħna dejjem bil-ferħ għal glorja tismek u għas-servizz tal-proxmu bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Filippo Neri, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha bil-erf, bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej,
osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-isfijiet tagħna Charles, Joe li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Filippu Neri, San George Preka, il-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. B'kuraġġ u tama, ferħ fl-imħabba t'Alla ejjew nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru l-min u ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħaruf talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. kundannati iżda l-ħnina tiegħek tkun il-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema, nitolbuk biex bħal San Filippo Neri dejjem nixtiequ dan l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'
U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-taneħ li sejna u jqafmana, glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-tana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fil-misteri tad-tbatija. L-ewwel misteru meta Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Bxirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Kif kien Santu. mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-tana Ġesu, li twilet għalina bri tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-tbatija, meta s-Jurtan Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Bxirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa,
Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija meta s-Sirtan Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa,
Mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija meta Sjurtan Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-tbatija meta Sjurtan Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina għal nubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna lik amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa,
Imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma tal-tana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li tew. Lilek nitniedu għaliex aħna nibku nolfu f'dan il-bit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, xirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titin kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfridna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Kif Sant. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tana. Kristu il-qattal Missier eternal. Hen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Hen għalina. Spiritu Santu Alla. Hen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Hen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina.
Warda mistika. Itlob Torri għalina. ta' David. Itlob Torri ta' għalina. Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-Morda. Itlob għalina. Ken tal-Midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-Imniktin. Itlob għalina. Faraġ tal-Migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-Insar. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana mnisla minn Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna li tolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana li tolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlopalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini. Nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe, slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beat Tunazio Falzone, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Qaddisin kollha ta' Alla. Itolbu l-Alla għalina. Ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Kun imbirek Alla
Imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu. Veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbirhom Talla, Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u Immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe, Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.